Isem il-kap tal-Oppożizzjoni Adrian Delija issemma f'recording ta' konverzazzjoni bejn in-negozjant Jorgen Fenech u l-middleman Melvin Thoma. Dan ħareġ waqt il-kumpilazzjoni tax-xhieda kontra n-negozjant Jorgen Fenech, is-suspettat mandant fil-qtil ta' Daphne Caruana Galizia. Quddiem il-Maġistrat Rachel Montebello komplew jinstemmu recordings ta' konverzazzjonijiet bejn Fenech u Thoma. F'recording numru 7, Jorgen Fenech semma lil Adrian Delija meta kienet jitkellem ma' Melvin Thoma. Fl-awla kien hemm preżenti d-Deputat Nazzjonalista Jason Azzopardi li qed jidher għall-familja ta' Daphne Caruana Galizia. Which Azzopardi xelx ninstema' isem Adrian Delija. Għall-ewwel ma kienx ċar flim kuntest issemma, iżda ftit minuti wara Jason Azzopardi qam u staqsel lil Melvin Thoma fejn jissemma Delija. Jorgen Fenech beda jitkellem dwar Daphne Caruana Galizia u nstemma jgħid: Taf kemm għandha warajja dik 4,000 kollox, 3,000 minnhom indannati, il-qbija ħadd, lanqas Delija u l-familja. Hawnhekk Azzopardi staqsa lil Thoma għallim Delija kien qed jirreferi Jorgen Fenech. B'Thoma jgħid li kien qed jirreferi għal Adrian Delija, il-kap tal-Oppożizzjoni. Fis-seduta wkoll Melvin Thoma allega li meta kienet jitkellem ma' Fenech qallu li Vince Muscat il-Koħħu kien lest li jikxef mal-pulizija dwar seb omiċidi, fosthom il-qtil ta' Tyson tal-Laħam. Fenech qal li ma jafx min kien Tyson. Allega wkoll li Fenech kien qallu li meta sar ir-rejd fit-tinda tal-patata fl-2017 instabu xi mobiles fil-baħar. B'wieħed mill-mobiles allegatament kellu l-kuntatt ta' Chris Cardona. Fis-seduta tal-ħamis Thoma naqas milli wieġeb għal xi mistoqsijiet tal-Ispettur Keith Arnaud għax qal li ma jiftakarx. Id-diviża ta' Fenech qalet li hemm ħasba bix-xhieda ta' Thoma. Il-Maġistrat Rachel Montebello wissiet kemm il-darba lil Thoma biex jgħid il-verità u fakritu fil-kundizzjonijiet marbuta mal-proklama li ngħata biex jgħid il-verità kollha. Hija ġibditlu l-attenzjoni li f'siltiet partikolari Melvin Thoma juri li jiftakar, imma f'mumenti oħra jgħid li ma jafx. Il-Maġistrat Rachel Montebello ordnat sabiex jerġgħu jsiru transkrizzjonijiet tar-recordings wara li kien hemm numru ta' żbalji. Il-qorti mistennija tiddeċiedi dwar talba li saret mid-diviża biex l-akkużat jingħata l-ħelsien mill-arrest. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.